Ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li matul Mejju li għadda komplew jiżdiedu it-turisti li żaru l-Gżejjer Maltin. L-NSO qal li tul Mejju li għadda żaru Malta kważi 266,000 turist, jiġifieri 1.3% aktar meta mqabbel mal-istess xahar is-sena illi għaddiet. Joħroġ ukoll li aktar minn 233,000 turist żaru lil Malta għall-btala, waqt li aktar minn 18,000 oħra żaru Malta għal skop ta' negozju. Kważi 43% tat-turisti li żaru Malta kellhom bejn 25 sena u 44 sena. Żied jingħad li tul Mejju it-turisti qattaw f'Malta aktar minn 1,600,000 lejl, tnaqqis ta' 3.6% meta mqabbel mal-istess xahar is-sena l-oħra u l-biċċa l-kbira tagħhom raqdu f'lukandi. Iċ-ċifri tal-NSO juru wkoll li matul Mejju t-turisti nefqu aktar minn 203 miljun euro li tfisser żieda ta' 3.3% meta mqabbel mal-2018 u nefqa ta' 34,500,000 euro aktar meta mqabbel ma' Mejju tal-2017. Joħroġ ukoll li fl-ewwel 5 xhur tas-sena żaru Malta kważi 930,000 turist, żieda ta' 2.8% meta mqabbel mal-istess xhur is-sena l-oħra. Bejniethom qattaw f'Malta aktar minn 5,900,000 lejl. Fl-ewwel 5 xhur tas-sena t-turisti nefqu aktar minn 648 miljun euro, żieda ta' 3.2% meta mqabbel mal-2018. Ras għal ras it-turisti nefqu kważi 700 euro, żieda ta' 0.4% meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena illi għaddiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.